L-imħallef emeritu Joseph Zammit McKeon insista li Malta huwa l-uniku pajjiż fl-Ewropa li qatt m'għandux istituzzjoni għad-drittijiet tal-bniedem lil-hinn mill-qorti. Biex persuna tfittex drittijiet għandha bżonn għalfejn tmur l-qorti, ma tistax tmur għand istituzzjoni fejn ma tħallas xejn. U di tagħmel ir-rakkomandazzjonijiet tagħha dwar ksur ta' drittijiet tal-bniedem. U aħna m'għandniex għad. Aħna qatt m'għandniex. Fil-istruttura tagħna, il-liġi kif inhi, tiġa tagħti protection għal human rights, imma mhix kompleta. Intervistat fil-programm ta' Andrew Azzopardi fuq l-istazzjon ta' Radio 103 FM, l-imħallef emeritu qal l-uffiċċju tal-Ombudsman diġà tkellem fuq din il-lakuna fil-liġi u propona lil Prim Ministru sabiex f'Malta titwaqqaf istituzzjoni li tħares id-drittijiet tal-bniedem. B'hekk tkun din l-istituzzjoni li tiddeċidi dwar każijiet ta' ksur ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem mingħajr il-bżonn li l-poplu jmur il-qorti. L-Ombudsman Zammit McKeon issuġġerixxa wkoll il-Kummissarju tal-Anzjani, il-Kummissarju tal-Persuni b'Diżabilità, il-Kummissarju tas-Saħħa Mentali u l-Kummissarju tat-Tfal għandhom ikunu parti mill-Uffiċċju tal-Ombudsman. Fl-intervista ma' Andrew Azzopardi l-imħallef emeritu Zammit McKeon tkellem dwar ir-rapport tal-inkjesta ta' Jean Paul Sofija li ġie ppubblikat fi frar li għadda u li sa issa parti kbira mir rakkomandazzjonijiet tallew fuq li xkaffa mill-Gvern. Dwar dan l-imħallef emeritu Zammit McKeon farfar li rakkomandazzjonijiet saru u kollox jingħad b'mod ċar fir-rapport. Iżda sta għall-Istat u għall-Prim Ministru li jwettaqhom. Our job is ready. Mela jien ma nikkummentax iktar fuq dak ir-rapport. Issa hemm l-Istat u l-Istat irid jagħmel il-biċċa tiegħu. Fl-intervista l-imħallef emeritu Zammit McKeon tkellem dwar ir-rapport annwali li ppreżenta lill-Speaker tal-Parlament din il-ġimgħa li fost oħrajn wera li s-sena li għaddiet l-Uffiċċju tal-Ombudsman irċieva l fuq minn 500 ilment, żieda ta' 22% meta mqabbel mas-sena 2022. Huwa qal li parti kbira mir-rakkomandazzjonijiet tiegħu jiġu implementati waqt li spjega li meta dan ma jseħħx, il-liġi tagħti s-saħħa lill-Ombudsman li jmur għand il-Prim Ministru u wara il-Parlament. Intant fl-2023 30% ta' dawn li spiċċaw quddiem il-Parlament minħabba li ma ġewx implementati.